Ftit jiem biss il-bogħod mill-Budget 2021, budget li se jiġi ppreżentat f'ambjent ta' inċertezzi għan-negozji Maltin u Għawċin. Waqt il-programm Net Life li xxandar it-tnejn, il-kap eżekuttiv taċ-Chamber tal-SMEs Ebikej Mamo esprimiet il-preokkupazzjoni tagħha għas-sitwazzjoni preżenti li qed jaffaċċjaw numru ta' negozji u ħwienet żgħar. Bħalissa naħseb nista' ngħidha inċertezza totali. Inċertezza fuq il-preżent, inċertezza fuq il-futur u kif qal tajjeb Ivan, hija sitwazzjoni li ilna nissapportu ħafna. Bħal meta inti tajt ħan nissapporti xahar, ħan nissapporti xahrejn imissa din ngħidu li rsaqna lejn sena. Il-budget li jmissu straordinarju kemm minħabba l-pandemija u anke l-fatt li ħwienet żgħar kienu ilhom minn tmiem is-sena tal-2019 f'inċertezza minħabba l-klima politika. Jikkummenta l-imprenditur u ex-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo. Il-negozjant illum l-ikbar problema li għandu l-inċertezza. Kollha nafu wkoll li 20% mill-GDP ta' dal-pajjiż, u jiena ngħid 20% qed inkunu naqra forsi għax hemm ħafna spin-offs, it-turiżmu. It-turiżmu huwa inċertezza kbira. Allura inni pretendi budget li se jibda jagħti ċertu ammont ta' garanzija għal dak li jissejjaħ business continuity. Ivan Bartolo għamel referenza għal pre-budget dokument li nieda l-Partit Nazzjonista fejn hemm ta' punti li għandhom jiġu konsidrati u li bla dubju jistgħu jgħinu lin-negozji. L-ewwel ħaġa li tisir kif b'dan il-budget aħna se nkunu qed nagħtu aċċertazzjoni li se nżommu l-impjieg għaddej u dak li ntilef nipprovaw narġgħu bl-Ingliż ngħidu to restore. Kif ħanamlu x'ħajkun hemm f'dal-budget li jissapportja lill-SMEs fejn għandu x'jaqsam investiment, x'ħajsir fuq tax relief u kif se noħolqu l-cash flow għan-negozji tagħna żgħar. Last but not least hemm ir-raba' waħda li ovvjament irid ikollok il-master plan. Il-master plan hija l-futur. Il-budget tas-sena d-dieħla se jiġi ppreżentat fil-Parlament nhar it-Tnejn li ġej.